Infatti Caroline tonna f'dan is-servizz ser tlaqana maċ-chairman tal-kumitat li kienet imexxi propju l-aġġudikazzjoni tal-Premju Francis Ebejjer. Naraw. It-Teatru Manuel flimkien mal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti itella sensiela ta' intervisti ma' wħud mill-protagonisti li għandhom x'jaqsmu mid-dinja tat-teatru. Propju dawn l-intervisti huma mexxija mill-kittieb Emanuel Mifsud. Emanuel, kif nibtet propju din l-idea ta' mid-dinja tat-teatru? Attwalment din hija t-tieni sena li qed isiru dawn l-intervisti. Fl-istaġun liħor kien hemm l-ewwel sensiela. Kienet sensiela illi kienet immexxija minn nies differenti, għamlu intervisti ma' nies differenti u anka minn numru ta' nies li ġew, kienet sensiela li marret tajjeb ħafna u l-organizzaturi ġew inkoraġġiti illi ikomplu b'din l-idea. Wieħed irid jiftakar illi din is-sena tikkonċidi fl-anniversarju mill-mewt ta' Francis Ebejjer. Għalkemm aħna maħniex qegħdin nitkellmu fuq Francis innifsu, ħafna min-nies illi ġew intervistati is-sena l-oħra u wħud minn dawk li se jiġu intervistati llum ħadmu miegħu jew ħadmu fid-drammi tiegħu u allura hemm ukoll dik ir-rabta. Però bażikament l-idea kienet illi permezz tal-intervisti u anka minħabba li l-intervisti qed jiġu reġistrati, inkunu qegħdin naħdmu fuq proġett ta' memorja, xi ħaġa illi naħseb aħna ftit tajna kasa sa issa, ma hemm kuxjenza kbira illi pajjiż, nazzjon illi għandu storja anka artistika warajh jeħtieġ illi jirreġistra l-istorja tal-kultura tiegħu. Sewa, l-ewwel żewġ protagonisti tiegħek huma Malcolm Gallia u Marilu Coppini. Da kif żewwiġtu dawn iż-żewġ protagonisti? Fil-fatt hemm diversi affett li jorbtuhom, it-tnejn huma atturi magħrufin ħafna. Barra minn hekk l-iktar ħaġa illi inkoraġġietna nlaqqawhom flimkien kienet il-fatt illi t-tnejn li huma magħrufin l-aktar għalkemm mhux biss fit-teatru illi għandu dik il-laqta umoristika. F'dak is-sens allura se nkunu qegħdin nitkellmu anke dwar din il-kwalità ta' teatru minn tnejn minn nies li ġejjin minn ġenerazzjonijiet totalment differenti għalkemm ħadmu anke flimkien u b'hekk inkunu nistgħu nidħlu aktar fil-fond ta' x'inhu meta nitkellmu dwar kummedja, x'inhu li qegħdin x'inhija l-esperjenza tagħhom mal-udjenzi, x'inhuma d-differenzi fl-esperjenzi tagħhom għaliex kif qed ngħidu huma żewġ atturi li ħadmu f'perjodi differenti għalkemm it-tnejn għadhom jaħdmu, imma m'għandix dubju jew għall-inqas qiegħed nantiċipa illi waqt l-intervisti se naraw illi hemm differenzi minħabba li t-teatru żviluppa, l-udjenzi żviluppaw ukoll u allura bil-fors illi ir-reazzjoni tagħhom se tkun differenti. Naturalment illi tidħol f'dat teatru li huwa ġojjel illi għandna aħna u naħseb illi għandna tassew biex inħossuna kburin li għandna dan it-teatru. Imma mhix esperjenza ta' kuljum illi titla' fuq il-palk meta m'intix attur. Jiena m'iniex attur u allura ma nafx eżatt kif bniedem iħossu jitla' fuq il-palk ta' dat teatru jinfetaħ is-separju u jsib udjenza qudiemu. Jiġifieri hija esperjenza li jiena ma nafix. Imma li tkun fuq l-istess palk illi n-nies li ħajkunu intervistati si għandhom tant memorji tiegħu se jirrakkontaw tant memorji, naħseb illi anke għall-udjenza hija esperjenza interessanti. Aħna waqt l-intervisti, ovvjament maħniex se naraw teatru, se nisimgħu tnejn min-nies li se jirrakkontaw l-esperjenza tagħhom ta' teatru, allura se nħarsu lejn teatru minn angolu differenti, anke fiżikament, għax in-nies se jkunu bil-qiegħda fuq il-palk aktar milli fil-platea u allura bil-fors illi ħatkun
esperjenza għal xi wħud ġdida, għal min kien magħna sena l-oħra jerġa' jgħixha, speċjalment dawk in-nies għax magħna jkun hawn fl-udjenza ġieli jkun hawn anke atturi jiġu apposta biex jisimgħu, imma anke nies oħrajn illi qatt ma kellhom din l-opportunità u issa jkunu jistgħu jesperjenzaw. Id-dinja tat-teatru hija sabiħa mhux biss meta tħares liha mill-platea, manka il-fatt li titla' fuq il-park li tgħaddi bejn il-kwinti, li tara l-panniġġi, li tara ir-rifletturi anke jekk huma mitfijin, hija esperjenza totalment differenti. Nistidnukom mela li tiġu tieħdu din l-esperjenza mid-dinja tat-teatru. Nixtieq ngħidilkom ukoll li dħulu huwa b'xejn u min jixtieq jiġi jista' jibbukkja billi imur fuq is-sit tal-maltaculture.com.